Lura maħna, nfakarkom fil-kompetizzjoni ta' Amrita, etlu issa fil-paġna ħsibtek fuq Facebook, hemmhekk issibu l-logo ta' Amrita, għamlu like u xi ħadd minnkom ukoll jistgħu parsuletti ma' mulina postal saqajkom grazzi l-Amrita. Nfakarkom il-kompetizzjoni tista' nħabruhom nhar is-Sibt li ġej fl-ewwel 6 Marzu. Ħanilqa' miegħha issa kantanta, setti modella wkoll, dejjem tisbih. Sinjura tumeħba l-Marilena Gawċi fl-imkien ma' huwa Bernard. Kif aħna Bernard, kollha sew? Kif aħna Mar? Hello. Ok. Tikberu tisbih, anke inti taċ tuħu għalik. Le, ma jiena nafu daqshekk, daqshekk, daqshekk. Kemm għandek issa Bernard? Issa 18 in March. 18, issa ħej. Aħna li għamilna l-lum għax is-solt il-Marilena nassoċjawha ma' Rodni, u l-nażmin narawha ma' Rodni. U fil-verità ma huwa żgħiru li qed jikber. Ma tantx għadu żgħir. Hawk iż-żgħir jiġi xort imma. Vera. Ma żgħir, żgħir madux xogħol ta' 18. Ismani, jien naf però illi taqbel iktar minn ma' Rodni miegħu. Iwa, 100%. Zgur mux fajsi. Bernard, fiħtijaw, mqarqaċ, ġifiri, imma. Jina xekku naqqa marodni, eh? Nxekku marodni, iwa, pero mbagħad Bernard għandu aktar għal-qalbu il-mużika, ġifiri, drums u hekk, ġifiri, rodni aktar mbagħad l-acting, il-palk. Pero Bernard open, sensittiv, iċempel, isaqsi, pariri, nkun naf kollha x'nu għaddej. Tiħmar, Bernard. Vera tiħmar. Xi gustuża li jkun qed jiffrekwenta. Jien naħe naf li l-oħtok tgħidilha kollox. Ma tal-mami hija jgħidilha kollox. Eħe wkoll. Ja sabiħa. Iċempel, isma'ma, isma'ma, isma'ma. Fis-serjetà. Il-best friends, il-best friends. Imma mhux ħaġa sabiħa din. Dix ħaġa sabiħa ħafna. Imma mbagħad il-grupp li tkun magħhom hekk magħhomhom u. Iva ta' ħafna minna. I mean we're very open. It's. U le, le, aħna naqbdu miha u ta' wkoll ma bdejdlu. Terġax iċ-ċempel issa. Xogħol terġa' iċ-ċempel. Xemmu ħelu, ġifieri tgħidilhom anke pereżempju jekk ħatorx ma' xi ħadd. Titlob l-opinjoni. Iva ta'. Mela. Ġemmen norja xi ritratt tgħidilha x'taħseb. X'taħseb fuq, eh. Ħajġi naqrek, x'tagħmel imma. Ifhem is-soltu, ġeneralment tgħidli affari pożittivi ta'. Ma fejn idejja ma tantx tiddejja tgħidli. Xiex imma x'tajdu, ma toċċ għalik, jew eh. Aktar ngħidlu toċċ targumenta fuq xejn. Jow, ek, affarijiet ek, eżempju, fimti u toċ tindahlila. Nejdi, għaxu hi, naqa, bosi u kolli, għax nejdu kollu għax. Sit. Għax għandi minn uħti ġifiri minn ommi. Le, għallik. Le, da kint, għallik toċ tuħkel fommok u fuħtu għu. Imma naħseb li, forsi anka għal-minet jarana, kemm hija xi sabiħa li tost il-familja u li tkun open mal-familja għax fih mill-aħħar dejjem ħadd igwadanja meta inti tkun open mal-familjari tiegħek. Jiġifieri. Ekku vera, li jistgħu jtu pariri tajbin fil-verità. Żgur mhux forsi. Aħna ma jistgħu pariri tajbin daqshom, jiġifieri tagħmel vera tajjeb, eh? Ekku. Il-messaġġi żgħażagħ kollek għandhom ikunu ħadd itkellmu. Neħa, sissa. U tajb li tifmuh ukoll, eh? Minħabba li hu żgħir tajb li tifmuh. U le, nifmuh, nifmuh, mhux ħażin. Isma' jemmu naqalura. 14 sen ilu, niftakara. Kellek il-Young Talent Team. Inti kellek 4 snin. Bekk il-verità. Niftakara. The greatest mascot, naħseb rajin. Kienu kellem Bernard, kienu kellem Sophie. Dejjem jiġru, u Bernard kellu, għanidlek, Bernard kellu klott, issa ċaruta, kien iġwajra kullim kimja u bil-ribbons. U ma kienx jaf jgħid il-kelma ċaruta u kien jgħidna ċarara, ċarara. Għalla kull fejn nkun irid ċarara u aħna konna nitqu biħta. Jgħidha bil-Brazilian forsi. Ma min jaf kemm. Din famuża ċarara. Għamil xaxi 7 bi għam, s-sat immaġra għem għenet għal-qalbi ġifiri. Immaġra ħafna backstage ma'na u meta sifirna Norway u dijem bil-gazan. Bicċarara. Nkod nispicċa u medin jisfnu jena qalbi n-nies ġifiri nisfenna f'kollox il-koreografi, il-kant. Kina ħobna ħafna, għaw, fil-sens, he was very kontu grupp taħbib dak iż-żmien fil-Young Talent Team illi kollar nexxejtu minn f'qasam minn fiħor. Iwa, hemm min eżempju Josef intafa full-time dance, Sara tagħmel acting, Sophie u Charlotte naf li jisifru u għedin ikoll jagħmlu jkompli jistudjaw mużika, u ntefa' aktar fuq DJing u production. Ġifieri kulħadd sab in-nix tiegħu u diffiċli biex nintaqgħu, però għadna daqsxejn contact u
għadna nħobbu ħafna xulxin, ġviri morna t-tiċ ta' Justin, l-żewġitilna Justin. Għanfakrek naqra il-Young Talenti, 14 sena ilu, meta kienu ħadu sem fil-Junior Eurovision Song Contest, jena raw silta. There's magic in each song. It could make friendship so strong. Come on, share your music with me. There's power in each song. It makes you sing along, oh girl. What a beautiful world. Hear the music, keep the rhythm, dance and enjoy the sunshine. Hear our voices, hear our stories, hear what we've got to tell you. Dance. Mela, jkolli nsaqsik, ek, naf li bħalissa tuħsib il-figura tijak. Dejjem, ta' kon tuħsib, ma' dal-axħar, int fajt fuq ħafna eżerċizzji tuħu r-ritratti għajdli. X'kienet il-ħsieb wara? Bażikament. Qed naraw kemm hekk ara tagħmel stretching. Tiġri. Il-movement sfin minn dejjem mal-qalbi ħafna kienu ġifieri. U minn xi ftit xhur ilu bdejt noħod aktar bis-serjetà. U dejt nħod training ġviri barra sfin, ġviri li nara li nġri u li l-lum ġrat għandi personal trainer li huwa Leslie, li huwa taf ħafna, jkolli nammetti. Imma. Dik x'tagħmel? Iva, ħafna wkoll. Però din grupp sabiħ ħafna għaliex dak li aħna kull min jitrenja miegħu flimkien nimmotivaw ħafna xulxin. U meta inti tibda forsi tagħmel affarijiet illi huma challenging aktar, tibda temmen ħafna aktar fik innifsek fl-aħħar mill-aħħar ħadkun aktar f'saħħtek u ħadħossok aħjar u ħajrnexxielek ovvjament telep il- Rajnek timmodella wkoll photo shoots differenti, ġid-dinja linja li qbadt ukoll, imma minn dejjem xtaqt li tkun modella jew kienet xi ħaġa. Jiena nqas nikun fis-sens, jiġifieri, l-immodella kien jogħġobni jiġifieri fis-sens ta' meta żgħira x'jiena niftakar il-mama toħod nila u hemm tkun żgħira. Però li forsi nkun xettika daqsxejn dwaru huwa li meta bniedem jintilef wisq f'dak li aħna ngħidulu l-estetics, jiġifieri fid-dehra biss. Għaliex huwa sabiħ li inti tkun sabiħa minn barra u sabiħ minn barra, iżda kemm huwa iżbaħ li tkun sabiħ minn ġewwa. Jiġifieri kieku bniedem ikollu jisaqsini. Dik iżbuħija minn ġewwa. Nixtieq forsi qed nagħmel affarijiet li huma differenti wkoll mill-mużika, flimkien mal-mużika, illi jgħinuni forsi nesprimi dik il-ġifieri dak li tani l-bambin minn ġewwa li nispera li huwa sabiħ biex nittrażmettih. Dik tirrifletti, għaliex tara l-xjuħ ta' dak li jkun, pereżempju. Il-persona tinduna li tkun minn ġewwa ġenwina. Ninduna mill-ewwel għax kif tħares. Il-mod kif tkun. Naqbel ħafna miegħek, naqbel ħafna. Anke mid-dera tal-għajnejn ukoll. U jiena nemmen ħafna fil-enerġija pożittiva. Ġifieri kemm hu sabiħ li jekk aħna aħwa, jekk aħna ħbieb. Forsi l-ftit ħin li qed inqattgħu flimkien nippruvaw nkunu kemm jista' jkun ġenwin flimkien u nittrażmettu pożittività. Għax hawn biżejjed negattività, nippruvaw nilliminawha għax il-pożittivu tajjeb dejjem ħajjirbaħ. Ġifieri kif ngħidu l-mulej dejjem jirbaħ, ġifieri jekk inkunu aktar forsi b'saħħitna anke għal xulxin, naħseb il-ħajja tkun ħafna aħjar. Brava. Mela, b'mod soġġett ieħor, timmaġinak tiżewweġ. Nimmaġina niżewweġ, iva xi darba nimmaġina niżewweġ. Però ma naħsibx li fil-futur qarib, le. Le. Inti Bernard, tax fejn titħaq, timmaġina l-oħtok jew? Iva ta'. Eħe? Iva, nimmaġinani. Jien nimmaġina lek kemm tikbi kieku. Iva, iva. Għax xi ħaġa li m'għadniex hekk niftakar meta kien ġi Bernard. Dak iż-żmien kien mibdi ġewwa l-programm li konna nagħmlu kuljum. Kien emozjonu ruħu ħafna, tantek, li vera għajt niggustaħi. Jien niggustaħi, eżempju, ġejli nkunu jien u Bernard ximkien. U l-mġurata Bernard
twil, dak li kun forsi ma jiex li hija. Unkunu ximkienu forsi kun hemm xi ġuvnot li jikellimni hawnhekk u mill-ewwel jiġi ok hawnhekk kolesterol. Ġifieri. Żgħira protective. He's very protective. Naħseb hu protective fuq hi mhux jiena protective fuq hu. Iva ta'. Iva ta'. Fis-sens eżempju mar ħal oħroġ, ok hi pur hu gost. Eżempju li ber ħal oħroġ fejsejra. Fejsejra sa xi min. Ġieni maġġinartu mistoqsija somok ma saqsihom lok. Ana l-omna basically ġest ma ħal oħorġu. Ok hi ċempilli. Imma għax ikun hemm il-fiduċja ta'. U kam iż-żgħaż aħna sepp li tajjeb il- Għandna ritratt mal-mametna l-ewwel hemmhekk il-Helen. Ara fejn għall-mamija. Eh hawnhekk magħna wkoll. Wara l-Quinti, da wara l-Quinti. Hemmhekk inkun forsi qed nieħuna aħsiba għaliex hemmhekk konna tgħidx niftakar. U nibda noqgħod attenta kemm ħadd ixrob eżempju. Fimt għax jien nieħu ħsiba mhux jidħu ħsiba. Ġobli di. Ek, imma iva, il-familja sabiħa, tassew sabiħa. Lejn dom dejjem hekk naf, komeħe familja. Però min qed tgħid li taqbel ħafna ma' Bernard imma mbagħad ma' Rodni min jaqbel l-iktar. Inti? Bejna tiqbel ma' Rodni, jiena l-inqas li naqbel ma' Rodni, nammetti. Inħobbu daqs dawlajnija, imma l-way of life tiegħu. Ħanejn. Ma naqbilx magħha. Għax il-ħaġa jiena speċisni dik il- Il-bilanċ. Il-bilanċ fin bejnietom, fejn jien naf immur ma' Rodni, jien naf immur ma' Rodni. Iżomm min-nofs. Jien forsi naqas trim. Aħna ħan iskopru issa kemm tafu xulxin u anke ħan iskopru forsi affarijiet li anke ma kontux tafu fuq xulxin permezz tal-logħba ġieli jew qatt. Hemmhekk jitlaq il-qattu stani, ħassasikom mistoqsija, sa drajtuna għajdu li jekkux ġieli jew qatt. Ġieli jew qatt, il-biss vera jkraħ. Ġieli, tnejluma. Ġieli jew qatt, gdibt lill-ommok. Vera qatt, ma gdibtilha. White, ġi imma, ok. Għarra, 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 ġili ħrabt mid-dar? Kif kalkom xi tajt, vera? Ġeneral. Kun hekk anzi użaw naħrab. Titlaq. Ġili weġġejt il xi ħadd bi kliemek? Ġili ewqgħodt domt ma tinħassel? Ġili ewqgħodt ilbist ħwejjeġ imqattajn? Fil-verità llum! Imma meta wejja parti. Ġili kellek xi qalti tek forsi ta' taħti u ma tkunx taf jew le. Iva ta'. Ġrat li milux. Għaddi qalti ta' training. Inti l-lum? Jeans. Eh, all right. Anka zip jien kolonizi l-beda. Sifu għaw, eja. Mela, ġili u għatta l-axħar. Għamil t-lej li mqajjem, jom qajma. Mija. Mela, dikket il-loba tagħna ġili u qatt. Tal-bieħ għax niskopru affarijiet li forsi anke ma kontux tafu. Mela, Bernard. Ejja, ħanabu l-loba s-soħra, d-darba ta' fuqija Antonio Banderas, illi jinsab Malta Antonio Banderas. Mela, imma ħana l-fuħatija u ħanilabu. Mela, li ħanamlu għadan, mela. Din hija il-The Secret Temptation, l-lum mod differenti, all right? Xomma sew. Ok. U din hija King of Seduction Absolute. Kif qed tara l-oħra l-fragrance tagħha hija aktar wood, din id-darba hija aktar klassika, all right? Ok. Mela, jiena ħanamillek il-maktur biex ma xxomx, all right, u ħalli fuq ħanamil fuqiha partikolari. Tittaqta' li ma waħda hi, ok? Jekkux il-King of Seduction jew inkella The Secret Temptation by Antonio Banderas. Mela, jiena ħanamel. Xom? The first one. Li kienet King of Seduction, tittaj li simum, King of Seduction jew inkella The Secret Temptation. The red one, għax nżir. Lima? This one. Ne, di kienet. King of Seduction Absolute. Provajt nejn, jek jiddisbjaġini, ma jemx tagħmel. Di kienet, ha, xom, xom, raġun għamillek. Sen, xin ħawadlek, rajta? Kellek raġun. Għaxi kultant t-ħawad. Mela, di kienet il-loba tal-fwejja, grazzi l-taġbix perfumeri. Ma nax nixnarfu għallu, ma importax. Tit iktar ix-xom, itkollok iktar ix-xom. Tajjeb, mela, fl-aħħar mhux l-inqas, nitlobkom tantu messaġġ xi xikun.
Nibda jena. Ibdi inti, l-kbira. All right. Mela, ovvjament. Ħaresli, ħaresli. Inħobbok ħafna. Taf li nħobbok ħafna. Għandek kważi 18 issa, ġifieri issa huwa l-punt li vera tmur fit-triq it-tajba. U ara l-dinja b'dak li tagħmel tgħin kemm lilek innifsek imma kemm ukoll sħabek ta' madwarek, jekk fil-mużika, jekk fl-iskola. U jekk tkun ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina, aħsibha mid-darba. Fimt? Ok. Il-messaġġ tiegħi li Marlene huwa li ovvjament inħobba ħafna. Thank you so much. Nixtieqek li tkompli dejjem tikber fis-suċċess tiegħek fil-mużika, fl-iskola, bħalissa tagħmel masters, naf li dejjem f'kull m'għamilt fajt moħħok hemm, dejjem kont ta' suċċess. U nixtieqlek id-dinja kollha. Sa ta' t-niggusta komax il-mami għed tikpi għem għara l-kwinti, ġeviri ma' kell-ġdubju. Hello, għis. Bella! Sa' dik. Grazie li kontu maħna. Nishti di ringrazzja u koll il-Marilena u kifu koll il-Bernard li kellu l-mami għem. Mekkajt l-om hello, mami għara. Hello, għis. Għalikom għandi regali, grazzi l-James Caterers għandkom likel, all right? Ok, għanna r-rep, xsibna li kukol, all right? Ġifiri, għabaletti kol healthy. Grazzi James Caterers u kol. Għanna u kol protti, salati preziosi, il-crips, għandkom u kol l-hellu, grazzi l-Dillon's House of Candy, all right? Umbata għanna u kol make-up, grazzi l-Golden Rose, u għandkom u kol back massage, grazzi l-Precious Pearl Spas and Beauty, U għandkom ukoll ikla grazzi lil Roma Restaurant. Din hija tagħkom, dawn il-regali huma kollha tagħkom. Grazzi li kontu magħna. Prosit. Grazzi lilkom li ġejt żuruni. Thank you. Jiena ħankun magħkom nofs ieħor għandna aktar minn sidni li ġew żuruni, ħafna iktar kurżitejiet dan kollu nofs is-sekondi ħarba. Hawn magħna.